Minkejja li Dun René Cilja ħallina fl-età ta' 27 sena, huwa ħalla warajh bosta memorji sbieħ, żewġ rumanzi għaż-żgħażagħ u għadd ta' poeżiji li wara mewtu nġabru f'antoloġija. Fir-rokna li jmiss, Kita Zoppardi jirrifletti fuq kif il-kitbiet ta' René jgħinuna nifhmu aħjar il-kitba emerġenti. Dun René kien kitib żagħżugħ, kien qassis li sfortunatament ħallilna fl-2012 f'inċidenti kraħ ta' traffiku f'Tal-Barrani. Kien qassis minn Ħal-Qormi illi kienet jagħti l-kontribut pastorali tiegħu fil-parroċċja taż-Żejtun. Huwa magħruf minħabba li kellu diversi kuntatti mal-kittiba lokali u stess kien jikteb uħud mix-xogħlijiet tiegħu kienu ġew ippubblikati wara mewtu, però kien laħaq ukoll ippubblika ktieb qabel ma ħallina. Kien persuna li kien jaħdem ħafna ma' diversi komunitajiet fosthom mal-komunità tad-deaf u għalhekk il-kitbiet tiegħu infirxu ma' diversi nies. Fost il-kitbiet tiegħu insibu żewġ rumanzi. Is-Saltna tal-50 li laħaq ippubblikah qabel ma ħallina li huwa rumanz ta' natura fantastika, rumanz li jixxala bl-immaġinazzjoni. Infatti, f'dan ir-romanz niltaqgħu ma' diversi kreaturi bismijiet kreattivi b'neoloġiżmi għad-dinja li fiha isseħħ l-istorja. U għandu romanzi oħra ħallihom jgħidu l-kbar. Romanz li huwa speċi ta' sejba, speċi ta' kaċċa għat-teżor, treasure hunt, illi dan il-karattru jkollu jagħmel skont ħiliet li jirċievi b'mezzi diġitali minn persuna anonima. U hawnhekk naraw ukoll mhux biss il-kreattività ta' Dun René Cilja, imma naraw ukoll il-relazzjoni li kellu mad-dinja żagħżugħa, mal-mezzi diġitali li kien jemmen fihom bħala mezz ta' tagħlim, ta' edukazzjoni, ta' kuntatt maż-żgħażagħ li magħhom kien jaħdem ħafna u kien iħares lihom ukoll bħala mezz ta' kif jippreżenta storja. Minn barra li kien jikteb, Dun René kien jesprimi lilu nnifsu wkoll permezz ta' tpinġija. Ma laħaqx temm il-kelma li ras Ivan ma ħakmitx minn tafis sfrenat l-aktar madwar ħaddejħ li stħajjilhom se jiġu mċarta mill-pressjoni, ħalqu se jinferaqlu, ma jiflaħx iżomm xoffa mal-oħra bl-uġieħ. Dan kollu l-germiet kienet iwettqu mill-bogħod. Mela x'kien kapaċi jagħmel dan jekk imid idejh fuq dak li jkun. Ivan ma kienx jaf jekk kienx se jkampa għal biżżejjed tul li jġiel lil ieħor iħammeġ il-pali tiegħu flok jistrieħ fuq il-ħsieb. Is-sempliċi idea ta' xenarju hekk jitterrorizzah. Tgħidlix li mhu tagħmel xejn biex tirritalja? Istra, kif meta nkun se nibda nieħu gost kollha ċċedu intom. Għax ħanejduha kif inhi, jinfadal li logħbiet oħra x'naqsam miegħek ta' naqsam miegħek dik espressjoni tajba, tgħid nagħtik l-opportunità li tagħmel esperjenza diretta ta' xi tħoss huma u jaqsmulek l-istonku min-nofs. Il-perfidità tal-germiet ma kellix limitu. Pubblikazzjoni oħra ta' Dun René hija Qasir il-Omor, hija pubblikazzjoni ta' ġabra ta' poeżiji u dawn huma poeżiji li fil-biċċa kbira tagħhom kien jippubblikhom fuq il-mezzi soċjali, fuq siti bħal Facebook, billi jibagħthom bitrejjiet lill-qraba tiegħu jew lill-ħbieb tiegħu. U dawn il-kitbiet inġabru minni u mill-professur Bernard Mikallef f'antoloġija bl-isem Qasir il-Omor u jagħtuna stampa ta' kittieb emerġenti illi kien sensittiv għal realtajiet ta' madwaru, jitkellem fuq għadiet soċjali differenti u il-mezz illi bih kien jippubblika dawn il-kitbiet turina li dan kien kittieb li qed ifittex udjenzi ġodda, qed ifittex esperjenzi ġodda ta' qari. Wara l-Persjana Karmelina b'subajha mqabbda mal-jett tal-vot, iż-żebbeġ bl-oħrajn fil-kuruna tistenna l-van nifittx mill-bogħod. Jipparkja fis qudiema bina, dak li dal-aħħar telaq mid-dar. Kien baqa' bagħti sa żożitu maħabba l-ħbieb għall-Knisja ħdar. Mort tivvota, staqsitu xieħa, tirtotu taġġel tferra l-misħun, sejjer issa ħatgħaddi liva u ġibha f'daqqa b'demmu sħun. F'qalba ħraxet Karmelina,
serħet il-kikra fil-ġemp malajr, mill-bank ħarġet it-trab tal-porga u tefetlu ammont mhux żgħir. Bommu fuq l-adba tara ħsejjer, qafas il-klaċ daħħal il-ger, li żaq u tgerger ma tax kasa, hekk kif dbiet bil-kemm minn hemm. L-istering fidu dawwar bħażda, kif mal-qliet iżelleġ bla ħsieb. Minn fom ommu ħarġet ħajta, ju segwi kollox mill-bib. Għax mad-dawran wiċċ il-maruti sapruhom kaħħal ma dak tal-van, li kien ġie għal Karmelina ħalli tivvota b'moħħha serħan. Imma issa Karmelina ma kellix biex tmur minn hemm, l-avvutati u lanqas bina, tajta x'demma kien sar sem. Sfortunatament lil Dun René ma nistgħux napprezzawh bħala kittieb mirqum, kittieb illi laħaq livell letterarju bħalma laħqu kittieba oħra illi għexu għal tul itwal ta' żmien. Imma nistgħu napprezzaw fil-kilbiet ta' Dun René kittieb li huwa emerġenti, jiġifieri kittieb illi għandu l-kwalitajiet ta' xi ħadd li qed jipprova jinqata' mill-klixejiet, mill-stereotipi u jimxi lejn lingwaġġ iktar oriġinali, lejn lingwaġġ iktar kreattiv. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.